Il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Abela ma kundannax is-serqa li seħħet mill-kura tal-kanċer. Dan fil-waqt li konferma li l-Gvern għandu biss kastelli fl-arja għall-espansjoni ta' Mater Dei u l-art ta' Mount Carmel. Meta faċċjat bil-mistoqsijiet ta' Net News il-Ministru Abela ma kundannax il-fatt li l-Gvern tajar il-miljuni lil Vital Stewart, miljuni li fost l-oħrajn nisterqu mill-kura tal-kanċer. Ġewwa pajjiżna hemm proċeduri legali bil-qorti. Barra minn pajjiżna hemm proċeduri ta' arbitraġġ tkellimt dwarhom kemm il-darba m'għandix. Ma qed tikkundanna jew le? Diġà rispondejt. Fi kliemu huwa indika li lanqas għandu idea fejn setgħu marru l-miljuni illi l-Gvern ħallas lil Vital Stewart mit-taxxi tal-poplu. Tħallsu aktar miljuni ma ġa ħallastu mela il-flus l-400 miljun fejn marru allura? Tal-400 miljun diġà għatlek hemm l-arbitraġġ internazzjonali. Intant meta mistoqsi dwar il-pjanijiet ta' espansjoni għall-emerġenza f'Mater Dei, il-Ministru spjega li l-applikazzjonijiet se jkunu qed immorru għand l-awtorità tal-ippjanar fi kliem ieħor huwa ammetta li dawn huma biss kastelli fl-arja mingħajr pjan konkret dwar x'se jkun qed isir. Feħħa nibnu ġdid, imbagħad inkunu nistgħu nibnu fuq għax dak ħajkun konkret. U meta ħajkun qed jitlesta dan? Iva, dawk l-applikazzjonijiet għall Planning Authority ħajkunu joħorġu dal-waqt. Huwa spjega wkoll li l-pjan sabiex il-pazjenti ta' Mount Carmel jiġu riallokati se jkun qed jieħu snin twal, dan fil-waqt li indika li fl-imminenti se tkun qed tintuża is-sala psikjatrika illi hemm f'Mater Dei, illi jfisser li prattikament kollox se jibqa' l-istess. L-erja ġewwa Mater Dei fejn kien hemm is-psychiatric ward qabel il-COVID dik nerġgħu nagħtuha lura lis-servizzi tal-psikjatrija. Dik l-ewwel fażi din is-sena. Ovvjament, bil-mod, imma dan huwa proċess li ħajjieħu ftit snin, irridu nivvakaw l-isptar Monte Carmeli. Xejn Riolo għal Net News.